Għanna dmir sabiex flimkien nissaħħu nirnexxu l-kol għall-lum u għall-futur sabiex namlu pajjiż aħjar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech feluq sensiela ta' konferenzi tal-aħbarijiet illi iffokaw fuq 12 pilastru tal-viżjoni politika illi għandu l-Partit Nazzjonalista għall-Gżejjer Maltin. Bernard Grech sa illi permezz ta' din il-viżjoni il-partit flimkien maż-żgħażagħ irid illi jsaħħaħ is-soċjetà u l-fibra morali bil-għan illi timbena politika ġdida imsejsa fuq l-attiviżmu żagħżugħ. Ħafna iktar żgħażagħ kuljum qegħdin ikomplu jifmu u jersqu propju lejn il-Partit Nazzjonalista għaliex qegħdin jifmu illi flimkien magħhom u huma flimkien magħna nistgħu nagħmlu lil dan il-pajjiż aħjar. U insista illi l-ħolma tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna illi jkollna futur aħjar u sostna illi l-ebda ħolma ma hija impossibbli jekk tkun imsejsa fuq ir-raġuni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħa illi għawdex kien għadu u jibqa' f'qalb u f'moħħ il-Partit Nazzjonalista. Għal-stant insista illi l-Partit Nazzjonalista u kommessi li jixpruna lil ħaddiema u lill-istudenti Awċin fil-waqt li jiġi salvagwardat l-ambjent u l-wirt kulturali Awċi. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja qal li l-Partit Laburista ma żammx mal-weda ta' 7 snin ilu dik ta' xogħol fawdex għall-Awċin, iżda minflok nesihom kompletament. U saħaq illi il-Partit Nazzjonalista jaħdem favur l-introduzzjoni tal-living income f'pajjiżna u li jiġi rivedut il-mekkaniżmu tal-kola. Aħna rridu ekonomija għan-nies. Aħna għandna wkoll id-dover, id-dmir illi neliminaw darba l-dejjem il-problema tal-housing f'pajjiżna. Aħna rridu ekonomija b'saħħitha għal poplu b'saħħtu f'pajjiż li verament nozzu l-ġustizzja soċjali. Min-naħa tagħha, il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Alessia Bsajla Zammit sostniet li pajjiżna dej b'ħidma sikta u persistenti favur l-ugwaljanza bejn il-ġeneri. Hija saħqet illi il-Partit Nazzjonalista ħa deċiżjoni storika billi appoġġja l-gender balance fil-Parlament. Jiena nemmen illi għandu jkun hemm aktar forsi sforzi, aktar enerġija biex dan il-proċess jibqa' miexi l qudiem u mhux nistennew biss meta tiġi jum il-mara illi nitkellmu fuqu. Fil-waqt li l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut sostna li żgħażagħ jinsabu fiċ-ċentru tal-politika tal-partit sabiex flimkien nibnu pajjiż illi jixraqilna u insista illi l-ambjent jinsab fil-quċċata tal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista bil-għan illi jkollna poplu iżjed b'saħħtu, turiżmu ta' kwalità u pajjiż politika nadifa. Ma rridux aktar ngħixu f'pajjiż fejn il-kriminali jibqgħu jiġru barra, fejn il-kriminali jsiru politiċi u fejn il-politiċi jsiru kriminali. Ix-xibka ta' kriminalità li ħatfet lil partit fil-gvern u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna trid tiżarma sal-eruq u rridu naraw li ssir ġustizzja. Francesco Catania, għal Net News.